Waħda mill-eqdem lukandi f'pajjiżna, il-Fenixja, ġiet ikklassifikata fit-tielet post fl-Ewropa mis-sit awtorevoli Condé Nast Traveller Reader's Choice Award fejn jitlu il-lukandi fin-nofsinhar tal-Ewropa u l-Ewropa ċentrali. Din il-klassifika fost l-aktar prestiġjużi fil-qasam tal-ospitalità u tas-safar billi tirrikonoxxi u tippremja l-eċċellenza f'dan il-qasam u inħolqot bis-sem ta' madwar 520,000 qarrej tas-sit fuq il-bażi tal-esperjenzi tas-safar tagħhom. Dan bilan li tingħata stampa komprensiva tal-lukandi li l-qarrejja ikunu jistgħu iżuru għall-aħjar servizz u kumdità li wieħed ifittex fil-vaganzi tagħhom. Sit il-lukanda Fenixja Mark Shaw esprima l-akbar sodisfazzjon għal dan ir-rikonoxximent tant prestiġjuż. Iżda innota kif hu l-impjegati tiegħu ma jaħdmux għal premijiet iżda biex kontinwament itejbu is-servizz li joffru lill-klijenti. Shaw ma naqas billi irringrazzja lil ħaddiema kollha tal-lukanda li fi kliemu huma vitali għal dan is-suċċess. During the refurbishment and COVID and all the ups and downs of the last few years, we've kept the team together. We've involved the staff in the success financially of the hotel, and we've got Robin driving it, who's as good a general manager as you'll find. So the team is what's making it at the moment for sure. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Carlo Mikallef iddeskriva dan ir-rikonoxximent bħala wieħed importanti għall-lukanda li komplet tinvesti fil-prodott tagħha anke waqt id-diversi sfidi li ġabet magħha il-pandemija fejn ukoll ingħatat l-akbar appoġġ mill-Gvern. Dan jorbot id fit mal-istrateġija tal-Awtorità tat-Turiżmu tal-Ministeru tat-Turiżmu li dejjem nattiraw turiżmu ta' kwalità, turiżmu li lest jom fuq iżjed f'pajjiżna u jagħmel memorji sabiex joħdom lura daru ma' ħbiebu u mal-familja tiegħu. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo esprima sentiment simili minn barra li wkoll ħeġġeġ għal aktar ħidma b'risq dan is-settur b'saħħtu f'pajjiżna li aktar ma jmur qed ikompli jipprometti. Inħeġġeġ biex ikompli jiżdied l-investiment biex nersqu lejn il-kwalità fil-prodott turistiku għaliex fl-aħħar mill-aħħar nemmnu li pajjiżna huwa fost l-aqwa għażliet u fost l-aqwa destinazzjonijiet illi hawn fil-Mediterran biex iżuru t-turisti għall-btala tagħhom.